Mozzjoni għaddit mod unanimu u dan fil-27-23 ta' Marzu tal-Kumitat Permanenti dwar kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika u dan skont l-artiklu 3 paragrafu C tal-għad dwar l-artiklu tal-Gvern kap 573 tal-Liġi ta' Malta se ngħaddi mill-ewwel biex qed il-mistoqsija l-mozzjoni finanza għal-Ministru tal-Kultura Artisti Gvergali u Bonnici dak favur dak kontra il-mozzjoni nednenkom. Grazzi. Għaddit b'mod unanimu il-mozzjoni brabta ma' riżoluzzjoni li ressa il-Gvern għat-terminazzjoni tal-konċessjoni tal-artijiet ta' Manuel Island u Forti Tinje biex iż-żewġ siti ritornaw għand in-nies. It-tlieta wara nofsinhar fil-Kumitat Parlamentari dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika immexxi mid-Deputat Prim Ministru Ian Burch intlaħaq qbil bejn id-deputati tal-Gvern u l-Oppożizzjoni. Ftit tal-ħin wara l-Ministru għall-Kultura l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici ippreżenta riżoluzzjoni fil-plenarja biex tintemm parti mill-konċessjoni tas-sena 2000 tas-siti ta' Manuel Island u l-Forti Tinje biex dawn isiru spazji u parks nazzjonali. Bonnici fakar kif it-talba oriġinali tal-konsorzju MIDI kienet ta' 78 miljun euro, iżda l-Gvern irnexxielu jinnegozja l-ammont komplessiv ta' 43 miljun euro, prattikament ftit aktar minn nofs dak mitlub. Milli l-Gvern isostni l-ammont kollu ta' refużjoni tal-VAT miġbura minn MIDI mingħand il-Gvern u li ammontaw għal madwar 4 miljuni punt 6 euro issa għandhom jiġu ritornati lill-Gvern. Dan se jirriżulta sabiex il-Gvern se jkun qiegħed effettivament joħroġ is-somma komplessiva ta' ċirka 42.7 miljun euro. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella li kien preżenti fil-Kumitat Parlamentari spjega kif kien hemm ftehim mal-MIDI li ma jiġix diskuss il-valur tal-proprjetà imma biss ir-rifużjoni parzjali.